jiena triq, is-sewwa u l-ħajja jgħid Ġesu fil-Vanġelu. Ġesu ġie biex jagħtina l-ħajja u l-ħajja bil-bosta. Jiġifieri, iridna ngħixu ħajja sabiħa, ikonna ħajja sabiħa, għalhekk ġie salvana. Fil-fatt, il-Knisja mill-ewwel żminijiet pari passu max-xandir tal-kelma kienet tagħti servizz biex tajn il-minu fil-bżonn. Għax inkella il-kelma ma tagħmilx sens. Għax jekk ngħid li Ġesu ġie biex jagħtina l-ħajja, u mbagħad il-ħajja ta' dawk li qed inkellem ma tkunx tajba, ma tkunx sabiħa, ma tkunx tixraq lid-dinjità umana, allura il-kelma li qed inxandar hija vojta. Mela l-Knisja riedet issostni il-kelma li Ġesu ġie biex jagħti l-ħajja permezz tas-servizz tal-karità. Fil-fatt fl-ewwel lezzjoni ħanaqraw ukoll il-Knisja tagħżel 7 diakni biex jaqdu lil dawk li huma fil-bżonn. Issa aħna fil-Knisja Maltija għandna dan is-servizz li fil-fatt nisejħulu diakonija, jiġifieri dak li tagħmel il-Knisja fid-diversi friegħi tagħha biex tagħmel il-ġid u tajn il-minu fil-bżonn. Fuq dan xtaqt li tkellimna Leni għax inti involut sewwa fil-Caritas f'dan ir-rigward. Bħalma tajjeb inti, Father Charles, il-Knisja għandha rwol importanti u uniku fil-ħarsien soċjali tas-soċjetà Maltija, mod in ġenerali. U kienet pioniera minn ħafna żmien qabel ma twaqqaf dak li llum qed insejħu il-welfare state. Infatti ħafna mis-servizzi li llum għandna għal tfal jafu l-oriġini tagħhom għal l-istituti ta' tfal li twaffqu ħafna snin ilu. Jiġifieri bħal nfehmu għax mhux kulħadd forsi jifhem x'inhu huwa welfare state. Il-welfare state huwa dak is-servizzi li llum joffri l-Istat, ejja ngħidu l-Gvern għax iktar jifhmuna n-nies, biex jgħid minnu fil-bżonn. Ekku. Qabel ma daħal il-Gvern il-Knisja kellha fid-dinja diġà kellha ħafna servizzi li kienu jagħtaw lil varjetà ta' nies u faxix u ta' nies. Dan jiġri f'pajjiżi ta' din id-dinja fejn ma jkunx hemm welfare state, ikun hemm il-Knisja, l-missjonarji illi blajnuna li jirċievu minn pajjiżi oħra jgħinu lil minnu fil-bżonn. Imma anke f'Malta ġara hekk. Ekku, u proprju mhux biss lil tfal imma wkoll lil persuni u familji li kellhom xi forma ta' vizzji jew inkella huma llum il-ġurnata vittmi ta' xi vizzi jew inkella sustanti illeċiti. Kulħadd jaf jiġifieri iktar minn 30 sena ilu l-Caritas waffqet is-servizzi kontra persuni li qed jabbużaw mid-droga. Kellna wkoll il-qasam tar-refuġjati li mhuwiex fenomenu tal-lum imma l-Knisja għarfet anke wkoll servizzi li ħafna snin ilu bdiet tajn persuni li bdew imissu ix-xtut ta' pajjiżna. U wkoll għandna servizzi għal persuni b'diżabilità. Ġifieri wieħed ma jistax jinsa l-ħolma tad-dar tal-Providenza li bdiet toħroġ il-persuni b'diżabilità mid-djar sabiex tibda tgħin il dawn il-persuni. U llum il-ġurnata ħafna dik kienet pioniera, ġifieri u f'ħafna servizzi oħrajn kienet pioniera. Meta ngħid pioniera kienet l-ewwel li ħasbet biex tgħin il dawn il-persuni fil-bżonn, kemm li drogati u l-familjari tagħhom u kemm il-persuni b'diżabilità u l-familjari tagħhom. Kif għamlet ma' tfal li jkunu l-tiema. Jew li ma jistgħux jgħixu fil-familja għax il-familja m'għandix mezzi. Kienet minn tal-ewwel li jenithom il dawn it-tfal il-Knisja. Hawnhekk kienet altru minn pioniera, ġifieri varat il-ħidma biex illum għandna is-servizzi li għandna għal faxex wiesa' ta' nies u proprju minn dawn is-servizzi qed igawdu ħafna persuni u l-familjari tagħhom. Però il-ħidma tal-Knisja f'dan il-qasam ma hux biss relegat għal dawn l-isferi nazzjonali, imma għandna wkoll anke ħafna ħidmiet ma' familji li qegħdin jgħixu f'sitwazzjonijiet prekarji. Fosthom f'sitwazzjonijiet ta' faqar materjali, fosthom f'sitwazzjonijiet ta' diffikultajiet ta' problemi soċjali jew inkella psikoloġiċi. Ġifieri llum il-Knisja għarfet il-bżonn li tmur anke fil-komunità permezz ta' kummissjonijiet diakonija. Persuni individwali ġifieri jew familji individwali ġifieri mhux tajt ħan offri servizz għal kulħadd min irid jiġi. Għax ikun hemm min ma jiġix. Bħal mamlet pereżempju mal-persuni b'diżabilità u mal-idrogati offrit is-servizz għandha post ngħidu l-istituzzjoni miftuħa għal kulħadd min irid jiġi. Issa fejn jidħol il-faqar familji li jkunu fil-bżonn, jekk tgħidilhom għandi dan is-servizz min irid jiġi, ikun hemm min jiġi u jkun hemm anke min m'għandux bżonnu jiġi.
Imma jista' jkun li min vera għandu bżonn jistħi jiġi. U iktar persuni hekk. Jibqa' lura. Infatti Issa, dawn qed tilħuhom intom, qed morru intom, ġifieri mhux qed tiġi jien ninduna permezz pereżempju tal-kappillani u ta' nies illi jaħdmu f'dan il-qasam fil-parroċċa jindunaw li hemm familji fil-bżonn u tmorru intom tofrulhom l-għajnuna. Infatti għadna kif spiċċajna l-esperjenza tas-Sena Ewropea kontra l-faqar u l-esklużjoni soċjali. U propju l-iskop tal-Caritas ma kienx biss li tqajjem kuxjenza fuq il-sitwazzjoni ta' faqar f'pajjiżna, imma anke wkoll illi tagħmel proġetti u ħidmiet biex eventwalment tilħaq direttament lin-nies fil-komunità. U propju nsibu esperjenzi differenti ta' persuni fid-diffikultajiet bħalma semmejt f'sitwazzjonijiet ta' faqar. Però il-kawżi prinċipali li qed iwasslu biex persuni esperjenzaw diffikultajiet soċjali u materjali huma varji. Illum ir-riċerka wkoll turi li il-kawżi prinċipali huma mhux biss relatati max-xogħol jew inkella man-nuqqas ta' xogħol, imma wkoll problemi ta' mart, problemi ta' saħħa mentali. Illum anke r-riċerka turina kemm perċentwal kbir, wieħed minn kull 4 persuni jgħaddi minn xi sitwazzjoni ta' mart mentali jew problemi ta' saħħa mentali, fosthom id-depressjoni. Għandek persuni għaddej minn esperjenzi ta' diżabilità fiżika, jew nkella problemi fir-relazzjonijiet, jew nkella problemi li huma relatati mal-età, ġifieri it-tfal u l-anzjani huma l-iktar gruppi vulnerabbli u f'riskju ta' faqar. B'dan l-isforz li għamiltu matul is-sena li għaddiet għax kienet is-sena tal-faqar u l-esklużjoni soċjali. Kien hemm sitwazzjonijiet fejn xi nies, xi familji ma kinux qed jiġu milħuqa għaliex ħadd ma kien jaf bihom, sirtu tafu bihom u issa qed nilħquhom u qed ngħinuhom. Propju qed jiġuni f'moħħi żewġ esperjenzi li jiena ngħid huma esperjenzi qawwijin. L-ewwel waħda kienet ta' familja fejn il-missier tilef il-post tax-xogħol tiegħu għaliex għandu llum marda kronika li minħabba fiha llum qed jitlef anke id-dawl ta' għajnejh. Sa dak iż-żmien, sa sena l-oħra qabel bdejna dal-proġett partikolari qed insemmi f'lokalità fiċ-ċentru ta' Malta, ma konniex nafu b'din l-esperjenza. Però meta għamilna dan li aħna nsejħulu community outreach, nilħu letteralment meta inti tmur fil-komunità, meta inti tħabbat il-bibien tan-nies, għaliex din hija xi ħaġa realissima. Il-faqar f'Malta mhuwiex il-faqar ta' pajjiżi oħrajn Ewropej fejn din l-esperjenza partikolari. Fejn għandek familja illi tħallna u sibna illi minħabba ir-realtà ta' telf ta' xogħol il-persuna illum il-ġurnata sar dipendenti totalment fuq l-om. Fejn l-om illum il-ġurnata ma tistax toħroġ taħdem minħabba din id-dipendenza. U intom entuh. U sibna wkoll eżattament jiġifieri provajna naraw x'inhuma l-bżonnijiet tagħhom. U kif tistgħu tgħinu. Allura il-familja llum għandha min jgħinha u ma tix issofri l-faqar u l-esklużjoni soċjali. Dan li qed tagħmel il-Knisja. Fuq dak li qal Ġesu jiena triq, is-sewwa u l-ħajja. Biex kull ħadd ikollu ħajja li tixraqlu. Hemm triq li jurijanna u dan huwa s-sewwa li aħna ngħinu lil minu fil-bżonn f'isem Ġesu u dan li tagħmel il-Knisja kullumkien u qed tagħmel il-Knisja f'Malta. Grazzi Lenit li Grazzi lilek, Pareċas. Mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal id-dixxipli tiegħu: tħallux qalbkom titħawwad, emnu falla u emnu fija wkoll. Fid-dar ta' missieri hemm ħafna postijiet li ma kienx hekk kont ngħidilkom sejr inħejjilkom fejn toqgħodu u meta mmur u nħejjilkom post nerġa' niġi biex noħodkom miegħi biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. U t-triq għall post fejn sejjer tafuha. Tumas qallu: Mulej, aħna ma nafux fejn inti sejjer, kif nistgħu nafu t-triq? Wieġbu Ġesu: jien hu t-triq, il-verità u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Kieku għaraftu lili, kontu tarfu wkoll il-missieri. Min issa l-qoddim tarfuh, anzi diġà rajtuh. Qallu Filippu: Mulej, urina l-missier u jkun biżżejjed għalina. Ġesu wieġbu: ili daqshekk magħkom Filippu u għadek ma raftnix? Min ra lili ra lill-missieri. Kif tgħid li urina l-missier? Ma temminx li jiena fil-missier u l-missier fija?
Il-kliem li ngħidilkom jien ma ngħidux minn moħħi iżda l-missier li għammar fija qiegħed jagħmel l-opri tiegħu. Emnuni, jiena fil-missier u l-missier huwa fija. Jekk mhux għal ħaġa oħra, emnuni minħabba dawn l-opri stess. Tassew ngħidilkom min jemmen fija u wkoll qed jagħmel l-opri li qiegħed nagħmel jien u akbar minnhom qed jagħmel għax jien sejrant il-missier.